L-ekonomija blu se tingħata prijorità f'Ic-chogm 2020. Dan kien deċiż waqt it-19 laqgħa tal-Ministri tal-Affarijiet Barranin tal-Commonwealth li saret ġewwa l-kwartieri f'Marlborough House f'Londra. Fuq l-aġenda kien hemm l-irwol tal-Commonwealth tal-kontribuzzjoni għal futur iżjed ġust, sostenibbli, sikur u ta' prosperità. F'Ic-chogm 2015 f'pajjiżna l-kapijiet tal-pajjiżi kienu qablu fuq azzjoni fuq it-tibdil fil-klima, tema li baqgħet mixja l quddiem f'Ic-chogm 2018 fir-Renju Unit. Fil-laqgħa l-Ministri tal-Affarijiet Barranin raw kif it-teknoloġija u l-innovazzjoni se jkunu għodda utli sabiex tiġi mħaddma ekonomija blu, jiġifieri ekonomija li ma tħammitx. Huwa saħaq kif l-appell kien li jitkompla x-xogħol fuq il-qasam tat-tibdil fil-klima. L-appell tagħna kien li nkomplu naħdmu aktar fuq dan il-qasam tat-tibdil fil-klima u nfittxu opportunitajiet oħrajn bħalma toffri l-ekonomija l-blu, l-Ekonomija li tagħti opportunitajiet mhux biss li nimxu mal-miri li għandna fejn għandu x'jaqsam il-tibdil fil-klima, però anke fejn għandu x'jaqsam l-ekonomija tajba, l-ekonomija li ma tħammitx. Fil-laqgħa tennew ukoll l-importanza li żgħażagħ ikollhom irwol iżjed attiv u l-ugwaljanza tal-ġeneru. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Carmelo Abela semma l-prijoritajiet ta' Malta fir-rigward tal-Commonwealth fuq oqsma relatati mal-marittimu, edukazzjoni, stati żgħar u tibdil fil-klima. Il-Ministru Carmelo Abela ltaqa' wkoll mal-eks Prim Ministru tar-Renju Blair fil-kapaċità tiegħu bħala Chairman Eżekuttiv tal-Institute for Global Change, organizzazzjoni non-governattiva li lan tagħha huwa li tgħin biex mill-globalizzazzjoni jgawdu l-ħafna mhux il-ftit. Din il-laqgħa komplet fejn ħallit dik li kellhom f'Ġunju li għadda, hekk kif komplew b'diskussjoni li s-suġġett ewlieni tagħha kien kif pajjiżna jista' jsaħħaħ il-preżenza u l-impatt tiegħu fuq l-Afrika. Il-laqgħa ffukat fuq possibiltajiet ta' sħubija bejn Malta u l-Institute for Global Change sabiex jiġu kreati iżjed opportunitajiet fil-kontinent Afrikan. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.